F'BIRKIRKARA ġie inawgurat spazju miftuħ ġdid f'żona li qabel kienet tinsab fi stat ta' abbandun. Dan il-ġnien li nata l-isem ta' ġnien il-ħaddiem minħabba l-mijiet ta' ħaddiema li jgħaddu minnu kuljum ġie finanzjat mis-Central Business District u l-kumpanija Farsens. Dan il-proġett ta' 600,000 euro jinkorpora fih numru ta' passaġġi għal-mixi, żona għal-klib u band li għat-tfal fejn ikunu jistgħu jilagħbu f'post sikur. Madawra tal-ġnien imbena l-qoħ biex ikompli jsaħħaħ is-sigurtà taż-żona. Is-Sindku ta' BIRKIRKARA Ġewwen Bonogrek spjegat kemm huwa sabiħ li ġnien bħal dan jista' jitgawda minn kulħadd, fosthom il-ħaddiema li jaħdmu fl-industrija u residenti li joqogħdu fil-viċin u li forsi mhux dejjem raw l-industrija b'mod favorevoli. Dan kien post laqqas biss ħadd ma jaf bih, tant kien mitluq, jiġifieri kien ilu mitluq ħadd ma kien jaf bih. Jiġifieri importanti li dan il-post issa jitgawda mir-residenti Karkariżi, jitgawda mill-ħaddiema. Il-Ministru Chris Cardona qal li l-ġonna, speċjalment f'komunità urbana bħal ta' BIRKIRKARA, jipprovdu spazju għal rikreazzjoni u jgħinu fl-iżvilupp tal-komunità. Spjega li f'dinja maġla bħal dik tal-lum, spazji miftuħa fejn il-familji jistgħu qattaw il-ħin flimkien qed isiru dejjem aktar popolari u tenna li meta ninvestu fl-ambjent inkunu qed ninvestu fin-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.